Problemi ta' komunikazzjoni, stediniet li jaslu tard u nuqqas ta' dokumentazzjoni professjonali għall-esibizzjoni. Dawn kienu ftit minn nuqqasijiet li semmew l-artisti dwar l-edizzjoni tal-Malta Biennale ta' din is-sena u li għalhekk għajmu tħassib serju dwar l-istruttura ta' dan il-festival. Fis-qarrija, l-Assoċjazzjoni tal-Industrija tad-Divertiment u l-Arti il-MEA spjegat li kien hemm nuqqasijiet fil-komunikazzjoni bejn it-tim organizzattiv tal-Biennale u l-artisti, inkluża informazzjoni mhux kompluta jew li waslet tard dwar l-attivitajiet tal-programm u l-loġistika tal-ġimgħa tal-ftuħ. Dan apparti, stediniet għall-avvenimenti li waslu tard jew ma waslux u dan wassal biex xi artisti ġew esklużi mill-avveniment tal-ftuħ jew mill-ċerimonja tal-premijiet minkejja li kienu parti mill-programm. Mhux hekk biss iżda l-artisti lmentaw ukoll dwar dokumentazzjoni professjonali insuffiċjenti tal-wirjiet u tal-oprit tal-arti li ħallit il-medja internazzjonali mingħajr immaġni għall-istampa matul il-ġimgħa tal-ftuħ. L-artisti lmentaw ukoll li xi opri tal-arti ġew riprodotti f'pubblikazzjonijiet uffiċjali mingħajr kreditu xieraq lill-artisti u dan qajjem tħassib dwar id-drittijiet tal-awtur u tal-proprjetà intellettwali. Barra minn hekk mill-ġdid qajmet il-kwistjoni ta' ħlasijiet pendenti b'xi artisti jirrappurtaw pagamenti li ilhom dovuti sa mill-aħħar tal-2025. Mea ġiet ukoll informata li f'każ wieħed artist li tneħħa mill-parteċipazzjoni bat itra legali formali dwar is-sitwazzjoni u sissa għadu bla risposta uffiċjali. Dan flimkien ma tħassib dwar informazzjoni inkonsistenti jew żbaljata fuq il-website. Fl-istqarrija il-MEA qalet li tirrikonoxxi l-ambizzjoni wara l-Malta Biennale u l-intenzjoni li Malta isservi bħala pjattaforma għal dialogu artistiku kontemporanju. Madankollu, inizjattivi ta' din in-natura iġorru wkoll responsabbiltà sinifikanti. Biennale internazzjonali mhumiex sempliċement wirjiet huma pjattaformi kulturali li jeħtieġu governanza soda, proċessi trasparenti u rispett professjonali lejn artisti. Il-MEA spjegat li għalkemm ġew introdotti ċerti titjib fl-edizzjoni ta' din is-sena, ħafna mir-rakkomandazzjonijiet immirati biex issaħħu trasparenza, l-standards professjonali u l-involviment tas-settur għadhom ma ġewx implementati. L-assoċjazzjoni innotat ukoll li d-direttur artistiku responsabbli miċ-ċerimonja tal-ftuħ ġie maħtur direttament kemm għall-ewwel kif ukoll għat-tieni edizzjoni tal-Biennale. U dan qajjem tħassib serju dwar it-trasparenza fil-proċess.